Miej Gabrielija, illum naħseb ħajkolli kjas u kjas kbir. Jien għad miej Karmnu, l-imġarri, kif int Karm? Għal-kusset Alla ma jinqosni xejn, ma jinqosni xejn. Il-ħajja tal-xogħol jisgħaddet minn fuq għax illum għandej 73. Alla jbirek? Ejwa, il-ħin killu. U il-ħajja qed nagħmilha gustej u pixxir tiegħi. Inti għax tħajtek fir-raba. Mhux eżatt. Għajdilna. Ir-raba dejjem kien part-time. Naħdmu wara l-ħin. Jiena kont naħdem ġo fabbrika nagħmlu ħnajtek kollox jiġifieri li qabbadna nagħmlu. Hemmhekk nistaqsik l-ewwel memorja tiegħek fir-raba x'kienet? Meta kont ġifieri tfal? Fir-raba ħanajtek, fir-raba ejwa. Meta bdejna, meta kienna mmorru l-iskola, kienna għax aħna fejn kienu noqogħdu la dawl u laqas ilma. L-imġarret. Fomm ir-rieħ. Inti kont tgħix fomm ir-rieħ. Ejwa, fomm ir-rieħ mhux l-imġar. Issa minn fomm ir-rieħ għall-imġar hemm iktar minn ġexmili. Issa qabel l-iskola kienna bil-manza, il-manza taf x'inhi? Injoma, fuq darik. Biex ta' nħbula u ġex ganġijiet u ġex bromal fija u nimlaw l-ilma minn fuq l-għajn u naħduhom mir-razzat u nimlaw it-tankijiet tal-40 bl-ilma. Għax aħna ir-razzat kien kellu annimoli. X'kellkom annimali? Baqar, dwieb, żwiemel, ħmejr, bawla, noċ, mas, minn kull tejpe, semmi minn kull tejp, minn kull tejp kanna. Gbirt fir-raba u qalb l-annimali. Ejwa. U ġedawk it-tnajn hemm l-iżvok tal-ħajja. F'dawk it-tnajn. Għalfej. Għax in-natura tgħallmek li xi ħadd li ħalaq jeżisti. Blimma mod. Kif? Fowla, amħa, affurijiet nixfejn, mejtin da, mejtin. Iż-żmien tagħhom titfaħħem fil-għalqa, tiġi x-xita u tara l-prodott jikber. Mejn? Kif? X'inhu? X'hemm? Jista' jkun li dawn id-din jeżistu hekk flajru. Xi ħadd ħalajn hekk. U għalex inti Alla lili u lilek tona moħħ, fom, għajnejn, widnejn. Għalfej. U qalb. Għaxiex dawk huma il-kompjuter ta' dok il-bniedem li jekk jużuh ħażin dok il-kompjuter ħajjitfaw il-baħar. Imma jekk jużuh tajjeb ħajkun gawdut ma' kulħadd. Inti titkellem dwar Alla. Alla li inti rajtu fl-ambjent, fin-natura, fil-kampanja, hemmhekk ikoll nistaqsik, Alla minnu għalik. Xi twieġeb? Inti temmen f'Alla x'dejjem kbirtek jew għax inti kellek esperjenza tal-imħabba tiegħu? Amen. Għax kelli l-esperjenza tal-imħabba tiegħu. U l-esperjenza tal-imħabba tiegħu l-ewwel ma bdiet fis-74 meta grupp mir-raħal kienna morna uħodna Donkalx li jodu ħaj u jgħix id-dar tal-Kleru, ħabib tiegħi ħafna. U morna Lord. U qabel ma tħallna ġadin l-imbierka pjazza fejn hemm il-Madonna tal-Or. Jiena l-ħin kellu niċċaċċra, nitħek, nitfal butti,
kien nazisti biss, nazisti. Tifel ħażin ma kienx, imma nazisti. Ma jidħol xejn, jidħol xejn. Kont miedi bix-xogħol biss. ħanajdu x-xogħol. Imma x-xogħol bil-fors tittamlu għax il-familja tittajx dak iż-żmien. Ix-xogħol fih nifsu mhux ħażin. Asqur li mhux ħażin. Imma ħankomplilek fuq tal-ord. Hemmhekk għamilna 5 ijiem u lil Don Kalġ qatlu intom murru fejn tridu imma lili jiena mhux ħaniġi magħkom imkien hawn. U marru hemm. Għaxa joħdok ħafna affarijiet biex minn għalijiem jimlaw li krosik. U qed nara dun kien inkun waħdej solo ma' gruppi ħurtani jesippakjuta quddiem l-Ord tal-Madonna u darba minnem waqt li kienna hemm bidiet nieżla xita tal-qliel. U jiena issummajt dak il-ħin bqajt meħħem hemm is-summut, ix-xita xarbitni, ġibitni jasra. U indunajt u bdejt ninduna li Marija ħed rassaqni għand Ġesu. U rasqitni vieru. Ix-xita baqgħet hemm, baqgħet fuqna xarrabna qasra u ħadd ma telaq quddiem il-Madonna. Kulħadd nieżel ibda minni, kulħadd nieżel id-dmuħ minn għajnejh. X'inhu don mar? X'inhu don? X'int tagħmel Marija? Għalex lili mar qed tfejjeq? Għalex lili biss ħadd għand Ġesu? Għaliex? U illum insibni bniedem kuntent u ferħon bislulib li qegħdin inħadnu jiena u l-familja. Mhu speċjal il-mara. Qegħdin inħadnu is-salib. Għalfejn bliema mod. Għax is-salib huwa l-fejqon tal-bniedem. Is-salib huwa l-fejqon tal-bniedem. U meta jiena wint is-salib inħadnuh u jkun waġud u nikiet ikun qed hemm ġefejk iwa. Il-waġud u n-nikiet ikunu f'ġefejk. Imma Alla fl-imħabba tiegħu idawwarim għal ħelsien totali, għal paċi tremenda u għal imħabba totali. Dok jien qed nesperjenzu għaj. U gburi ngħidha biex ħadd ieħor jifhem x'inhu jagħmel Alla fuq kull persuna li ħalaq. L-istorja tal-Ord emozjonatek, Carmen, inti bniedem li tibkiet ikommovu ruħek jew mhux daqstant? Jiena bniedem li biex għan nibkej. U fejn jidħol Alla fis-salvazzjoni tal-bniedem nibkej iżjed. Għax minnu dok li ma jemmin bxejn u illum ġielura u qim l-Alla u faħħar l-Alla. Jiena fit-tfulija tiegħi trabbajt f'imħabba tremenda. U kif tirreġixxi ma l-eżempju meta jkun hemm żvilupp u sfreġġju ambjentali, tuġġak qalbek inti li tant tħobb in-natura u tkampanja? U żgur li nħiss il-freġu, bħalissa il-freġu li jaw, aħna għandna Malta, il-freġu li jaw, l-ilma ma jridx jinżel fuqna. Orrajt li l-bira għamil ximkien, imma l-ilma wasal Novembru qed niżraw il-qamħ, wasal Novembru, u għedna bla xita. Dik
il-bniedem li jivvinta u li jbabas man natura u li jrid akkustek li jista tgħaddi tiegħu u li jbabas u jibqa' jbabas. Tremenda. Iwa, waġod kbor dawn, waġod kbor. Mela Karm l-fix, u xġibt innamija kellum? Qabel kienna nużaw il-mews biex naqtaw l-għanib. U mbagħad ġibu dal-imbir kien ta' mqassijiet. Ġibu, użajna don aħjar minn il-mews, għax don kan taqbad u taqtaw u l-mis u ta' tanċurta. Mux inti li ħdimt dejjem fid-dwieli. Iż-żewġ affarijiet prinċipali fl-Ewkaristija huma l-ħobs u l-imbit li ġej mid-dilja. Kif kont ħossok illi inti b'dan il-mod ukoll isek qed tikkontribwixxi għal ġisem u d-dem ta' Kristu? Forsi mistoqsija tqila. Żgur li tqila. Żgur li tqila u trid tkun mibni biex tifhem dan l-affarijiet. Trid tkun mibni biex tifhem. Għax il-bqija jekk ma tkunx mibni f'Alla mhux ħadd taħseb, mhux ħadd daħħal ġa moħħok. Imma Ma ġieli ħsibta inti. Ejwa. Għax in-natura fija nfisha kien naħseb fuq jiena. Kien naħseb. Per eżempju, id-dilja meta tinżabar ħlef skog ma taħroġ. Imma dawn isim mejtejn. Ma jkunux mejtejn, riqdejn. U x'kien jasal iż-żmien? Tar-rimej taruhom jiffjorixxu. Taruhom jiffjorixxu. X'ma temminx li hemm Alla u qiegħed hemm għal kulħadd. X'ma temminx? L-aħħar mistoqsija, messaġġ liż-żgħażagħ. Int li tant tħobb l-ambjent biex jirrispettaw il-kampanja Maltija u anke l-ambjent mod ġenerali. L-ambjent huwa n-nifs tagħna. In-nifs tagħna, siġar, kampanja. Dak huma n-nifs. M'rridx nitfa' dallik raħ imma ġieli nara ħafna camping sites. Kontra qalbi ħanajda, ħmieċ li jħallu xi kultant trament. Fil-camping sites? Imma maħniex kapuċi. Duk il-ħmieċ nitfaħġa burza u noħduh magħna. U narmuh fejn hemm bżonn. U ma taħsibx li eżempju għandna problemi akbar mill-camping sites? U mela m'għandniex. Imma X'inhuma? Dawn, per eżempju, dal-imbirkejn ta' sigaretti kil-ħatna. Armi fl-art, armi. Ejwa xaqi. Ejwa. Aħna rridu kelli xsaw, il-karozza tmissi lejx ta' ara ma tpejf ġal-karozza. Imma babbarra tarmi u tħemmix u totfa. Ġifieri n-nies mod ġenerali ma jqisux ħanejtek id-dinja forsi kelma kbira bħala d-dar tagħhom kif nisimgħu. Avolja għaw dottalejm, avolja għaw dell-informazzjoni, jisu l-bniedem, la ma jkunx jisu jonqor lilu marelli, ma nofx għal xiex, inħallu dok il-kwalitajiet ta' imbarazz. Anka nkunu l-baħar marelli. Ejwa marelli. Tobbu l-baħar. Ħabbu biex nistot, ġifieri, għax nagħmel ftejt. Imma biex nistot iwa. Noħu biċejr, nkun waħdi jamma l-kwiet, noħu biċejr, nara baħar, ħewtom. Ejwa, noħu biċejr. Jisni nada fix-xajn, imma qed noħu biċejr. Jiena l-żgħażagħ, l-ambjent ngħidilhom, dak huwa l-ħajja tagħkom. Irridu noħdu ħsiebu x'injew. Irridu noħdu ħsiebu. U li mhux tagħna ma nħammġewx. Ekku. Li mhux tagħna ma nħammġewx. U laqqas li tagħna, għax għandna ħafna li tagħna. U tagħna mhux ħanħammġewh, li ħajtan. Nassigurok li tagħna mhux ħanħammġewh. Għax niknis pumma l-barra. Żomma f'moħħok. Mhux imma dok. Ekku. Ħajja beħk il-ħadd. Jitgawda minn kulħadd. Ejwa, imma. Karm, grazzi ħafna ta' din l-intervista. Jalla min jisimak
jaraf ukoll il-bżonn ta' Alla fil-ħajja tagħna, Ejwa. naraw l-Alla anke fin-natura, Ejwa, nirrispettawha għax kif qed inti hija tagħna. ejwa, ejwa, ejwa. Grazzi, grazzi, grazzi mill-qalb.